Parteċipanta oħra fil-programm LEAD, maħluq mill-Partit Laburista biex fil-mument opportun ikun ta' imbottatura kbira il-membru parlamentari Ewropew Laburista Miriam Dalli mhux biss ikkonfermat l-istorja pubblikata b'mod esklusiv il-ġimgħa li għaddiet, iżda żvelat mal-gazzetta li skop ieħor ta' dan il-programm u biex permezz tal-parteċipanti jitkisser id-Deputat Prim Ministru Ministru Laburista Chris Fearn, bl-iskuża li jekk dan isir lideru jitfa' lill-Partit Laburista għal żmien mintof. Ftit tal-jimilu tfajla oħra mill-programm LEAD ma felħitx iżjed għal dak li qed jiġri madwarha u għamlet kuraġġ biex titkellem minkejja l-biża' li teżisti fost il-parteċipanti kollha. It-tieni tfajla li fetħet qalba mal-gazzetta Il-Mument mhux biss ikkonfermat id-dettalji tal-ewwel rapporti żvelati mill-kollega tagħha, iżda ta' ammont